bdejna wkoll il-kantanta Roberta Briffa biex insiru nafu naqra iktar. Nintervistaw din il-kantanta u biex nagħmlu dan se nħalli f'idejn Ignatius. Roberta tfajla ta' 19-il sena tfajla Mediterranja nilqgħu fuq is-salott tagħna. Inselmu koll lill-papa tiegħek li huwa wkoll awtur u kompożitur, nistgħu ngħidu kompożitur. Bravo immens li dejjem investa fit-talent Malti minn hawnhekk inselmulu wkoll investa fik għall-kanzunetta li għandek il-lejla hawnhekk Malta magħna. X'ħajrek li tidħol għal Summer Hit 2014? Huwa festival magħruf u inti jagħti opportunitajiet lil żagħżagħ ġodda u kif ukoll lil-min ikun diġa fix-xena u jogħġobni ħafna li tkanta live u jtik esperjenza u tidra qudiem il-kamera, tidra lighting u kollox ikun tidra t-teknika li tajiet ta' fuq il-televizjoni u ta' fuq il-live, eżatt. U fil-fatt aħna ninvestu minn hawnhekk fikom f'talenti ġodda kif ukoll dawk stabiliti li fil-fatt sena wara oħra jiġu hawnhekk dis-sena wkoll grazzi nerġa' nirrepeti il-Karl Bonaċi li fetħinna l-bib tana spazju sabiex dan il-festival jittella wkoll fuq l-istazzjon popolari F-Living. Eko. Roberta, meta introduċċejt il-kanzunetta, rrid naqra eżatt xi ktibtli għaliex hija kanzunetta tema qawwija ħafna u ma xtaqx ninterpreta ħażin ukoll bħala kanzunetta. Iktar ma nisma' ħadd il-kanzunetta iktar nisa' ngħid waħda minn dawk li tqajm niġismi xewk għaliex hija tema li għaddu minnha ħafna żgħażagħ, ħafna tfal u aħna wkoll inkunu kbirna u nkunu għaddejna minn dik it-tip ta' esperjenza nibqgħu nirrelataw magħha. U tibqa' tissiba wkoll meta tikber ukoll. Nitkellem fuq bullying u qed nitkellem anke fuq low self-esteem. X'messaġġ trid tagħdilhom inti lil żgħażagħ oħra illi forsi qed jgħaddu minn dik l-esperjenza? Jien għaddejt minnha l-esperjenza u mhux darba f'ħajti ġifieri hija xi ħaġa li tgħaddi imma tħossha issa ma tistax toħroġ minnha. Inti minnha toħroġ iktar b'saħħtek u titgħallem tgħid jiena kif jiena. U titgħallem tajt kif jienu li jgħid ħaddieħor mhux affarijiet tiegħi, laqgħa li jiena ħares fil-mera u nħossni li jiena mhux li hija minni ħaddieħor għax jiena għaddejt minnha u mhux ħaġa sabiħa xejn. Tkellimt ma' Rita Paċ dwar il-lirika? Iviva dejjem hekk nagħmel jiena. Nkun nixtieq li d-diska li nkun qed inkanta nħoss tkun tista' tiegħ fil iktar u panċ iktar meta tkun qed tħoss dak li tkun qed tajt. Għalhekk mela tinħoss ħafna dik kanzunetta. X'tidher li meta tinterpreta hemm xi ħaġa li qed toħroġ personali. Eħe, nkun irrida fil-kanzunetti jiena. Roberta, jina minnista nisma u nara għal-kema għat għandek biss 19 sena, diġa għandek esperienza tal-ħajja bil-mod ukoll kif tinterpreta il-diskussjoni, ħaqek ukoll prosit, il għaliex edha komda magħna, edha komda fis-salott u kont kapaċi ukoll tesprimi lilek innifsek għall-pubbliku, għall-telespettaturi in ġenerali u kemm huwa sabiħ illi twassal messaġġ il ħaddieħor fejn ħaddieħor ukoll jagħmel kuraġġ bik il għaliex aħna hawnhekk fuq it-televiżjoni inkunu mera għal daw kollha li ma jesprimux lilhom infushom u nkunu aħna illi b'kelma illi nistgħu ngħidulhom ikunu jistgħu jagħmlu kuraġġ. Ħaqek proses ukoll il għaliex minn tfajla kwieta ta' 19-il sena jiena personali għalkemm għandi l-età tiegħi ta' 41 sena wkoll inħossni xi kultant ftit tqil biex nesprimi l-affarijiet li għaddejt minnhom. Minn hawnhekk nawguralek dak kollu li tixtieq qalbek il għalkemm għandek l-età 19-il sena xorta tħossok li diġà għaddejt minn esperjenzi tqal tal-ħajja u trid tixxerjhom ma' ħadd ieħor biex dak li jkun ma jgħaddix minnhom. Tkellem b'mod matul. Eżatt, importanti li dawar lek innifsek biħbieb u b'familja li ikunu jistgħu żommuk soda. Ekku, fil-fatt il-mistoqsija li jmiss daħaltni preċiża liha hija dwar il-familja mużikali tiegħek. Sejdenna daqsxejn għax waħda mill-mistoqsijiet li saqsejtkom jekk fil-familja għandkomx xi ħadd li huwa fil-mużika u inti lista sħiħa tajt. Sejdenna daqsxejn minn hemm. Għax jiena id-dadi ovvjament. Renato, ħuh Mario Briffa wkoll iduq is-saksafon u l-klarinett. Il-kuġin Konrad Briffa jduq il-pjano u kol. Nsellimlu minn għawil Konrad, kiktibtu kol kamil darba. Familji mużikali, nisa najdu familja mużikali għall-axħar. Kolla, u min mux renomatu kol, u kol ġilli xaxi. Għasta għasik nis-suqsija jek, id-dar. Meta itkunu mġburi. Flimkien. Nimmaġina jena li il-papa
idoq serju ximkien, sedi ximkien, inti idoq serju ximkien iħor, kanzuetta ximkien iħor, mi jafx konfuzjoni sħiħa. Ħafna u ħafna ġlijiet, ħafna ġlijiet. Ġlijiet sabiħ imma. Insomma, jista jkun evitat u kol. Il-mami, xtejdi li kafu da kol? Il-mami, il-mużika. Uħuk, naflijem huk u kol, uġvera. Hija kien idoq, le, hija sa' zewċu u għankoħti. Proses. U għanna neputija zaħira u kol. Ejja, tija. Anti Roberta. Anti Roberta, ejja, ma Roberta biswas għanna. Għajċi l-festu da nti ġifiri, issa. Ġorta, festu da nata d-dadi, u tal-mami insomma. Why not? Mistanna zejra. Il-mami jessaċ, mux li tajt tifem ħafna. Fil-fat tajt dinna ridna jimma li fim xo saqsu xlili, u ma tajda kif mortu, tajjeb. Dejjem tajjeb ħafna, u vera brav. Pozittiva. Il-mami d-dadi jgħid li xem ħażin u xmemx. U l-mami mbagħad, pereżemp fil-libsa li għandi għamlit il-mami, il-mami tħid. Allura, naqa kreattivi, id-dar, konfuzjoni. Qed tipprepara s-sera ta' finali biex ħadd ilbes dakinhar? Għadni le, aħna dejjem l-aħħar sekonda u tlestili dakinhar si qabel immorru. Imma importanti li tkun lesta qabel biex nippratikaw fit-tbija għajdela. Iva, ma l-aħħar sekonda. Semmejtilna l-Bruno Mars bħala wieħed mill-idoli tiegħek. Iva, ħafna. Għandu leħen vera sabiħ jagħti interpretazzjoni. Ta' vera nka tara x-show tiegħu jkun vera sabiħ u d-diski vera jolqtu kek, tħossom ġo fike. U l-Beyoncé, semmejtilna wkoll. Beyoncé għas għandi għalfejn nispjegu, għanda leħen bħal dak u tagħti tisfen waqt li qed kanta u tibqa' eżatt on point u ma titfixkilx fin-nota, kapaċità kbira u dera kollox. Lokalment semmejtilna lil-Lira Losco. L-istess ukoll għandha d-dera, għandha tagħti performance, kanzunetti sbieħ, leħen sabiħ, għandha l-overall package. Proset. Meta għattinna biex nistaqsi li l-mistoqsija lilek innifsek, inti għattinna u di interessanti u għonek ħadreċa toħroċ il-maturità u kol ta' Roberta. Kieku kellek tbiddel xi ħaġa fil-mentalità tal-Maltin, inti xi tbiddel u għaliex? Jiena għad kieku nbiddel li n-nies jaħsbu li n-nisa u l-irġiel mhumiex igwali. Fuq il-post tax-xogħol u fuq il-post tax-xogħol fil-karriera f'kollox in-ġenerali. Għaliex ma tħossek? Imxejna ħafna l-qoddim, imma xorta n-nies għadhom jaħsbu mill-mara posta d-dar jew ir-raġel tajjeb biex imur jaħdem. Forsi tkun bil-kontra s-sitwazzjoni kif ir-raġel imur joqgħod id-dar u l-mara tmur taħdem ma jfissirx li għax il-mara tkun wis over protective fuq ir-raġel jew ma tħallih xoħroġ mid-dar għax il-mentalità tkun dik ħafna drabi. Il-mara u r-raġel huma kapaċi ndaqs qatt ma ngħid li huma wieħed aħjar mill-ieħor u naħseb li għadha mhix 100% kemm hawn Malta kemm barra minn Malta hemm pajjiżi li għadhom lura ħafna fiha. Interessanti ħafna u vera din l-intervista li kellna ma' Roberta. Anke minn fost iżgħat ġifieri ta' 19 u ftit iżgħar. Iva, ħafna. U mhux nisa u irġiel biss anke fuq is-sexual orientation ħafna li hawn Malta. Iva. Jgħidu le mbagħad pereżempju jgħidlek għax dak hekk u għax dak hekk mhux affarijiet tiegħek. Xalli l-ku ħatiex kif irritu. Xossi ġifiri li għatanna bżon nġildu għad il-mentalità. Ħafna. Nsejħila mentalità daqxejn l-ura u kol fl-intelligenza. L-ura, għax li ma jolqoċ li l-ek mandek xalfej t-kommenta fuq u meta inti ma tkunx mtis fit-sujġettu. Grazie ħafna li l-ek Roberta u kol u għahna nawguraw l-ek, nizvelaw id-wet ma minn ħajkunja u ħanħalluħ sorpriza. Kif trit? Għajdin nanti. Ma Pamela ħajkun. Ma Pamela, mela Pamela għadna kizvelajna fl-istess program mill-lum illi Pamela sejkolla zewġ duetti interessanti ħafna u għet minnom sejkun u kol ma Roberta. Grazie ħafna li l-ek Roberta un selmu l-ek u kol. Mela, wasanna biex nisimaw iktar kantanti, l-kanzonetta li jmiss hija il care and love myself.
Se te mekli Roberta, kanzonetta o